Illum fil-Parlament komplet id-diskussjoni dwar il-mod li bih Robert Abela irid ibiddel din il-liġi taż-żewġ terzi. Għalkemm din hija liġi li għandha riperkussjonijiet seri, fil-Parlament ma kien hemm kważi ħadd preżenti mingħata tal-Gvern. Kien hawnhekk fejn il-wib tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar għamel talba l-kworum il-Parlament jieħu pawża sakemm numru ta' membri mill-Gvern marru għas-seduta. Il-liġi daqshekk importanti imsejħa mill-Prim Ministru f'dan il-Parlament dwar kariga daqstant importanti u l-membri tal-Gvern qegħdin biss 4 membri, l-Oppożizzjoni qed titlob kworum. Grazzi. Mawx quorum, Kamra hija sospiża. Robert Abela qed jinsisti fuq isem wieħed biss flok George Hisler, iżda l-Partit Nazzjonalista għandu d-dubji tiegħu dwar l-effettività ta' din il-persuna. B'Abela jidher li ma tax każ l-ismijiet li qed tipproponi l-Oppożizzjoni e kif qed jibqa' jinsisti li l-isem tiegħu huwa l-aħjar għażla għal din il-kariga. Palissa l-Kummissarju tal-Standards li xogħlu huwa li jinvestiga l-menti u kwistjonijiet dixxiplinari li jikkonċernaw membri tal-Parlament irid jiġi eled biż-żewġ terzi tal-Parlament. Bil-Gvern irid li dan jinbidel biex minflok din il-kariga tkun eletta permezz ta' maġġoranza sempliċi fil-Parlament wara 3 voti. Ħafna kritiċi qed jgħidu li dan kollu jaf ikun perikoluż minħabba li l-persuna maħtura se tkun qed tinvestiga il-membri parlamentari tal-Gvern stess.